Meta kien ħajkonna il-Max, it-tifel tan-nofs nistgħu ngħidu. Konna qegħdin it-tabib, u taf li inti jibda l-ultrasound u jħodlok ir-ritratti, u meta jkollhem wieħed bil-baby qiegħed eżatt bil-pożizzjoni li tixtieq inti jew li jixtiequ joħodlok ritratt. U meta ta' ritratti. Eżempju l-ewwel set tajjeb, it-tieni set tajjeb u t-tielet set. Meta taraħ kif suppost jidher ma kellu l-ebda sembjanza ta' baby jew ta' dak li konna qed naraw. U ta' il-mara da wajtu hekk, tilostja. Tila da, eżatt. Isek qed tara taf li meta tara negattiva. Taf kif meta l-iżgħar ta' Kristu meta jibdew jaraw b'dik istrument. Issa qed tara negattiva tas-santa tal-mewt ta' ħija. U meta tagħmel wieħed fejn ieħor fil-mobile għandi jista' jkun tgħidli again qed timmaġina. Isek bl-istess positions bl-għajnej fejn qegħdin għajnej. Mela tlaqna?